Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Ok, ħanaqraw mill-Atti tal-Apostli kapitlu 17. ċat minnkom saqsini minn fl taqra l-lum għatlu Atti 17 għalli Pawlu Fateni. Kif nkun nafu għal-iskrittura, nkun nafu xfija, insiru familjari magħha. Mela għak ħanaqraw diskors jew prietka tal-Apostlu Pawlu lil-nies intellettwali ħafna, nies skulari ta' dak iż-żmien Fateni. Fl-Atti tal-Apostli nsibu ħafna diskorsi lill-udjenzi differenti u tajb nistudjaw biex nkunu nafu kif għandna nippruvaw nagħtu l-messaġġ lin-nies mhux kollha l-istess. In-nies għandhom xi ħaġa l-istess, huma kollha kemm huma dinbin, imma mbagħad hemm min hu reliġjuż, hemm min hu intellettwali, hemm min ma jimpurtax, issib minn kollox. Pawlu qed jindirizza għal dawn in-nies, ħanibdew minn vers 16 ħanitlu fl-istorja. Issa, waqt li Pawlu kien jistennihom Ateni, l-ispirtu tiegħu kien jitbaqbaq fih. Għax ra l-belt kollha mogħtija għal qima tal-idoli. Għalhekk kien jiddisputi fis-sinagogi mal-Lut u man-nies devoti u fis-suq kuljum ma' dawk li kienu jiltaqgħu miegħu. Imbagħad xi filosofi Epikurin u Stojkin iltaqgħu miegħu u xi wħud kienu jgħidu x'irid jgħid dal-lablabi. Oħrajn donnu ħabbar tal-lat barranin għax kien ixandrilhom il-Ġesu u l-qawmien mill-imwiet. U qabduh ħaduh fl-Areopagos, il-post fejn kienu jiddibattu, jiddiskutu l-affarijiet, u ma jgħidulu nistgħu nkunu nafu x'inhu dak tagħlim ġdid li fuqu qiegħed titkellem għax qiegħed issemmalna ħwejjeġ strambi għal widnejna. Irridu mela nafu dan xi fisser. Għax in-nies kollha ta' Ateni u l-barranin li kienu hemm ma kinux jgħaddu żmien f'ħaġa oħra ħlief jew biex jgħidu jew biex jisimgħu xi ħaġa ġdida. Imbagħad Pawlu waqaf f'nofs l-Areopagos u qal ja rġiel ta' Ateni nara li f'kull ħaġa intom wisq superstizzjużi. Għax jienu għaddej rajt id-devozzjonijiet tagħkom u sibt ardal b'din il-kitba lill-Alla mhux magħruf. Dak mela li intom tqimu bla ma tafuh jien inħabbarulkom. Alla li jagħmel id-dinja u l-ħwejjeġ kollha li fija, billi rari u sit is-sema u l-art ma jammarx tempji magħmulin bl-idejn. Lanqas u moqdi minn idejn il-bnedmin bħalli kieku jeħtieġ xi ħaġa, la darba hu jagħti lil kulħadd il-ħajja, in-nifs u kollox. U għamel minn demm wieħed il-ġnus kollha tal-bnedmin biex jagħmru fuq wiċċ l-art fuq il-wiċċ kollu tal-art, billi qassam żminijiet tagħhom imwaqtin minn qabel. U truf tal-art fejn jagħmru biex ifittxu lil mulej jekk qatt jistgħu iħossuh u jsibuh. Għalkemm mhux bogħod minn kull wieħed minnha, għax aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tagħna. Bħalma qalu wkoll xi wħud mill-poeti tagħkom għax aħna wkoll nislu. Okej, di kwota poeta Grek pagan, Aratus, u jaġi kwota ieħor aktar tard. Pawlu, tajjeb nkunu intiżi mal-affarijiet li jiġu madwarna, ma nistgħux nilaqgħu f'bozza mingħajr ma nkunu nafu d-dinja x'qed taħseb u kif qed tirraġuna, biex aħna nkunu kapaċi nikkomunikaw. Pawlu hawnhekk għandna eżempju sabiħ. Kien jaf x'hemm fil-letterata tagħhom u kien kapaċi jikkwota għall-iskopijiet tiegħu x'qal Aratus, aħna wkoll nislu. La darba mela aħna nisel Alla, ma nix naħsbu li d-divinità jew Alla jiġbaħ lid-deb jew il-fidda jew il-ħaġar imnaqxa bis-sena u bil-ħsieb tal-bniedem. U żminijiet ta' din l-ignoranza Alla qal għajnejh għalihom, is-saporta ġifieri, imissa jordna l-bnedmin kollha kullum kien biex jindmu. Għaliex waqqat jum li fih għandu jagħmel ħaq jew ġudizzju mid-dinja fis-sewwa b'dak il-bniedem li għażel.
u li bih tal-fidi l-bnedmin kollha billi qajmu mill-imwiet. U meta semgħu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi ħaġa li kienet tant redikola għal mentalità Griega, għax għalihom is-salvazzjoni jew kwalunkwe salvazzjoni kienet illi r-ruħ tkun meħlusa mill-ġisem, ġisem kien ħabs għalihom. Meta Pawlu qed jgħidilhom illi Alla għata qajjem lill-bnedmin mill-imwiet, meta semgħu fuq il-qawmien mill-imwiet xi wħud bdew jiddieħu bih, oħrajn qalu nisimgħu fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħarġ minn nofshom, imma xi rġiel żammew miegħu u emnu. Fosthom Dionisju l-Areopagi u mara jisimha Damaris u oħrajn magħhom. Almenu naraw illi f'kull predikazzjoni fidila tal-Vanġelu ikun hemm riżultati. Ħafna min-nies jiġdu xi wħud jiddubitaw kun jridu jisimgħu iżjed, però xi wħud jemmnu. U dak li jagħmilna l-qalb mhux vera. Naħseb kultant bħali tfittxu xi ħaġa. Kun ħireġ x'għamil bil-massa ċwievet, trid noqgħod tfittex massa ċwievet qabel noħroġ. Jew mingħajr kartiera konġeta qod immu fittix hawn ma sidix. Walla hemmhekk ikollna infittxu ċertu affarijiet. Għax infittxu għal affarijiet mitlufa. Affarijiet mitlufa. U affarijiet importanti. Mhux ħambur għax kif tiżella jew żibġa ħammur noqgħod nfittixa, tmur. Imma affarijiet importanti, affarijiet prezzjużi nfittxuhom. Affarijiet li fihom valur nagħmlu minn kollox. Ta' fuq l-iswa tal-Amerika meta saru jafu li hemm id-deb f'Kalifornja kien hemm ġen sħiħ kulħadd se Kalifornja biex jippenja d-deb. Għaliex ovvjament id-deb fih valur tista' ssir sinjur bih, u allura dal-affarijiet nifhmuhom. In-nies anke iħaffru fil-qiegħan tal-art u jinżlu fil-fond fil-minieri biex isibu id-djamanti, il-ġawar jew dawn il-ħaġar prezzjuż li ovvjament jiswew il-flus. Għal xiex qegħdin nfittxu bħajtna, x'qegħdin nfittxu bħajtna aktar mill-kartiera mitlufa. X'nistgħu ngħidu li l-aqwa quest bil-Ingliż ngħidu quest hija tfittxija illi tlewwen u tagħti karattru lill-eżistenza kollha tagħna. It-tfittxija ta' Alla. It-tfittxija ta' Alla. Ġifieri aħna ninsabu hawn illum il għaliex kollha mmorru lura lejn ġenerazzjonijiet, lura fi żmien, naslu għal bidu tal-istorja umana Adam u Eva. Adam u Eva li kienu maħluqin lejja ġusti u qaddisa quddiem Alla, però għax li huma dimbu ħadwa kontra Alla u Alla keċċihom mill-ġnien illi hu kien prepara propjament għalihom. Adam u Eva kellhom it-tfal u nista' ngħid mhux wis probabbli żgur kellmuhom dwar dak iż-żmien meta kemm konna feliċi, kemm konna tajjeb, kemm kellna feliċità u għena għaliex konna ħbieb magħna. The good old days. The good old days. Illi issa l-istorja inbidlet totalment. U allura l-idea tal-paradiso perduto. Il-ġenna mitlufa. Il-ġenna mitlufa l-idea illi tlifna x-xirka tagħna magħna, darba konna nimxu miegħu, missa le. U allura l-bniedem għadu fih innifsu iħoss. U għandu dik il-ġibda li irid tifittex. Però hemm problema serja. L-idea tal-ġenna mitlufa li waslet anke poeti kbar bħal John Milton li kitbu epika sħiħa Paradise Lost. Irridu mmorru lura nittraċċaw iruqna lura lejn il-bidu, għax il-bidu kien bidu tajjeb, kien bidu sabiħ. Appuntu ħankellimkom fuq it-tfittxija tagħna. Il-bniedem
illi ifittex il-Alla. Pawlu l-Apostlu jaqtalna żarda minn kmiem u b'mod ħajbek negattiv, b'mod stret jgħidilna fir-Rumani 3:10. M'hemm ebda bniedem ġust. Preżentament m'hemm ebda bniedem ġust. Ġesu fissira din illi siġra tajba tagħmel frott tajb, siġra ħażina tagħmel frott ħażin. Il-bniedem ġust huwa bniedem illi ma jiżbaljax, illi osserva l-komandamenti tal-Alla regolarment, kontinwament, il-ħin kollu minn qalb bi-gratitudni għax irid ifaħħar l-Alla bl-obbedjenza tiegħu. U Pawl qed jgħid m'hemm ebda bniedem ġust, lanqas biss wieħed. M'hemm ħadd jifhem, jekk inti ovvjament żvijajt il-barra mit-triq. Ovvjament, il-fema tiegħek dwar Alla ħadd jieħu xaħta differenti. Il-bniedem ħajbda jaħsibha differenti dwar, ħajbda ipenġih differenti milli attwalment hu. U allura m'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex il-Alla. M'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Ma hawnhekk għandna dilemma. Għax aħna bnedmin, għax aħna bnedmin. Nafu illi ma nistgħux nagħtu minn Alla. Però x'niġu biex immorru lura lejn rasilajn biex nerġgħu insibu lil Alla, għandna problema sejra għax Alla jew aħjar aħna qegħdew għal Alla. U nafu allura illi jaqblinna li nirranġaw miegħu, però fl-istess ħin hija sitwazzjoni insapportabbli il għaliex ma nistgħux ngħixu fid-dawl tal-ġustizzja tal-Alla meta nafu li aħna inġusti u nafu li aħna korrotti anke fil-qalb. Ħajkolli nerġa' ngħaddi din il-qari tal-lum, din il-priedka illi ta' l-Apostlu Pawlu lil dawn in-nies illi kienu nies padani, nies li kienu intelligenti ħafna u ħobbu jitbattu, ħobbu jiddiskutu l-affarijiet flimkien, lesti li simgħu kull ħaġa ġdida biex jinvestigawha. Pawlu jgħidhom kif għaddejtu osservajtu l-oġġetti tal-venerazzjoni tagħkom sitra artar li fuq kien hemm l-iskrizzjoni lil Alla mhux magħruf. Huma nfushom fil-waqt li kellhom diversi tempji fater bħal fi bliet oħra Griegi. Tempju lil Juno, lil Jupiter, lil Afrodite, lil Bacchus, lil Nettunu, kellhom diversi allat illi jigvernaw Nettunu, per eżempju jigverna l-baħar. Bacchus kien jigverna l-imbit. Min kol kellhom mużew sħiħ ta' allat. U Pawlu qed jgħid illi anke intom stess qed tammettu illi hemm Alla u l-dan Alla ma tafux. Lil Alla mhux magħruf. Dak mela li intom tqimu bla ma tafuh jew bla ma tarfuh dan jiena se nxandrilkom. Alla li għamel id-dinja u kull ma fija innotaw kif mar lura l-affarijiet li aħna nħoduhom for granted. Mhix diffiċli għalin. Alla huwa l-ħalliet ta' kollox. Pawlu kien jibda minn hawnhekk billi fakkarhom illi s-sors ta' kull eżistenza huwa Alla. Alla għamel id-dinja u kull ma fija billi huwa sit is-sema u l-art mela qed ixandarulhom ukoll bħala Alla li huwa sovran, Alla li huwa il-ħakkiem, Alla li ma bdikax u lanqas beħsibu jabdika t-tron tiegħu. Alla li qiegħed imexxi jikkontrolla kollox sal-ċken dettal. U għasit is-sema u l-art u ma jagħmmarx f'santwarji maħdumin bl-idejn. Pawlu qed jgħidilna wkoll li Alla huwa Alla infitt. Alla bla qies, Alla bla fin. Alla li huwa wkoll trascendenti, u ċoe Alla li lin mill-ħolqien tagħna. Li mhux il-ħolqien ma jikkontenjehx. L-idea tal-panteizmu illi l-ħolqien u Alla huma xorta waħda. Pawlu qed jgħid mhix korretta. Mhix korretta. Alla ma jagħmmarx f'santwarji maħdumin bl-idejn. Lanqas mu moqdi b'idejn umani.
Għaw Pawlu qiegħed jgħidilna li Alla huwa indipendenti, m'għandux bżonna, bi kliem sempliċi, Alla m'għandu bżonn. La lilek. La oġġett, Alla huwa ħini u mbierek u suffiċenti fih innifsu u indipendenti. Indipendenti jgħaddi mingħajr kwalunkwe ħaġa oħra. Għal x'fehma eżaltata, x'fehma biblika, Pawlu qiegħed ilaqqa dawn in-nies ma' Alla li huma qegħdin jgħidu ma nafux. Alla tagħhom kienu Alla żgħar. Kollha kemm huma flimkien kienu jagħmlu fuq il-muntanja Olimpu. Imma jgħara kemm kienu fuq muntanja waħda kienu jinġabru l-Alla kollha tagħhom. U Pawlu qed jgħidilhom le, Alla huwa indipendenti mhux moqdi bid-żmien. Bħalli kieku jonqsu xi ħaġa la darba u jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Allura suffiċenti fih innifsu. Allura s-sors uniku ta' kull tjieba, ta' kull barka, ta' kull ġid ġej minn Alla. Min bniedem wieħed Alla għamel kull ġens tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha. Alla huwa l-awtur tal-istorja mill-bidunet. Minn dun ħolqot id-dinja u Alla ħalaq l-ewwel koppja, dak li ġara Pawlu qed jgħid dan din hija l-kitba t'Alla. Alla huwa l-awtur ta' dak kollu. U wkoll determina żminijiet assenjati għalihom u l-konfini ta' martom, ġifieri. Pawlu qed jirrikonoxxi wkoll illi jekk darba kien hemm il-Babilonjani u l-Babilonjani kienu qegħdin jaħkmu medda enormi ta' art għal tali żmien Alla rdek. Imbagħad wara il-Babilonjani ġew l-Assirjani u l-Griegi u r-Rumani, dawn l-affarijiet, dawn movimenti bħala fl-istorja, Pawlu qed jgħid Alla huwa l-awtur, Alla huwa dak li determina żminijiet assenjati għalihom. U għaliex għamel hekk Alla? Għaliex Alla ħoloq pajjiżi differenti, ġnus differenti, fuq artijiet differenti. Pawlu jagħtina l-għan ta' da kollu. Ħalli jfittxu l-għan. Alla fil-provvidenza għarfa tiegħu qassam l-affarijiet tal-motu maniera biex il-bniedem ifittxu. Ħalli jfittxu l-Alla. Mela Alla li huwa l-alfa ta' kollox, il-bidu ta' kollox, u l-omega ta' kollox, u l-bidu t-tmiet ta' kollox. Alla li beda biex ħoloq l-univers, ħoloq ir-razza umana, għaliex biex ir-razza umana tfittex l-Alla. Però hawnhekk ġej problema issa. Ħalli jfittxu l-Alla jekk forsi itteftfu madwarhom għalih u jsibuh. Jekk forsi. Hemm problema. Pawlu qed jgħid in-nies għal kemm fihom infushom huma miġbudin lejn is-sors ta' kollox, mhux jirnexxielhom isibu l-Alla. Jekk forsi itteftfu, meta itteftef għal xi ħaġa isa kami u qed tipprova tiggessja x'inhi. Jekk inti tgħidli ejjew mmorru fitxu pittura ta' Botticelli. Tajjeb? U ngħidlek ma x'fiha il-pittura? Tgħid li ma nafx, imma nippruvaw nsibuha, nippruvaw niskopruha. Qed nitfittxu xi ħaġa li ma nafux. Dawn il-Griegi infushom minkejja li kellhom dik id-devozzjoni u Pawlu għalhom tom wisq superstizzjużi. Għandkom sens ta' reliġjożità immens kbira. U xorta waħda ma nexxielkomx illi ssibuh l-Alla. Intom stess tammettu għax għamiltu artar speċjali bl-iskrizzjoni li l-Alla mhux magħruf. Iġifieri għandna id-dilemma il-bniedem maħluq biex ifittex l-Alla, però mhux qed jirnexxielu. Hemm disfatta universali. Disfatta ma' kull imkien. Il-poeta nazzjonali tagħna fl-itwal poeżija li kiteb il-jienu li minnu bdija hekk. Ħsieb bħallama ittekteb bila sluċ kull pass li jagħti. Bħalli kieku għandek dalama li miexi lejn il-preċipizzju lejn is-sies ma jafx li miexi għal diżastru sħiħ. Dik il-poeżija Duncan Sajla jiddeskrivi li l-bniedem bir-raġuni bl-intelligenza tiegħu ma jasalx biex isib l-Alla.
U fl-aħħar jgħid illi huwa bil-fil illi aħna insiru nafu lill-Alla. Il-bniedem mingħajr ma jirċievi revelazzjoni tal-Alla huwa bħal qami illi qed iteftef qed jipprova jgessja x'inhu l-oġġett. Però anke jekk isibu xorta waħda ma jkunx jaf jisab. Jista' għal iżommu għat tal-ħin mbagħad jarmih biex ikompli t-tfittxija tiegħu. Ma jafx fejn hu, ma jafx fejn sejjer, u allura huwa fi stat patetiku, anzi huwa fi stat traġiku. L-aħħar jiena u żgħira tiegħi morna Milan. Weekend Milan u kif wasalna aħna kont ppjanat ovvjament li ħanaslu sija qabel ma jagħmlu il-metro u b'bazz żewġ stops u naslu eżattament mal-lukanda. Problema ta' xejn. Il-problema kienet li l-tardja u xi wasalna il-metro kien għalaq u x-xita bdiet aktar u ilu mhux qed tagħmel ħafna. U għamilna nisbaħ sa'tejn u nofs, niġri ġo Milan, bil-GPS kellna GPS x'komplitaw. U l-GPS jgħidilna ma fid-direzzjoni ora jmorru l-hemmhekk u ħamsuti ġanet iċċekkja l-GPS, il-GPS flok ma qarribna bedna aktar xita niżla. Għajjeni besta. Fis-satejn u nofs ta' filgħodu. Tista' immaġina. Mitlu fin. Nafu li aħna mitlu fin. Ma tarax fuq. Jekk kull bniedem kienet ta' żibel mort insaqsih. Dilalli, morna l-ċekkaġan, qed nidin il-biedu. Naraw persuna oħra, dilalli. Fejn din l-imbirka Hotel Trentina. Ma nsoli jemmek jitmu jiena għalli u xawer u nidħol dik is-sodda sħuna. Intertru bil-bart. Li tkun mitluf u taf li inti mitluf. Hija frustrazzjoni kbira. Il-bniedem ma jafx li mitluf però. Il-bniedem jissetilja kmieni għal, per eżempju, jekk huwa inserta l-twilet f'pajjiż Hindu, tista' tiżempilja x'ħajkun da? Ħajkun Hindu. Jekk twilet pajjiż Kattoliku, probabbilment x'ħajgħix matul għomru kollu bħala Kattoliku. Il-bniedem huwa għażjien. Jaf li għandu jfittex, però forsi jaf li mhux ħajasal. Għalek Pawlu għal, jekk forsi teftfu madwarhom għalih u jsibuh. Għalek ma kwalik mhux bot minn kull wieħed minna, mur fejn tmur. Alla, il-problema hija din. Mhux il-fatt li Alla għal bot jew Alla huwa mitluf, bħalli kieku mitluf bħalma klift il-kartiera jew ċwiebel. Il-problema hija jien. Alla mhux il-bot minni, ma minix naraħ. Mhix nirrealizza, minix qiegħed nintabaħ illi huwa hemm. Is-set jgħid għal xi ħaġa wis ibax minn Alla u ċoħe il-reliġjoni li jiena twelid fiha, ngħid bit-tradizzjoni nagħti. U allura dik hija is-sitwazzjoni tal-maġġor parti tan-nies. Pawlu kompli biex jgħid illi aħna fih ngħixu. U nitħarku u neżistu. Qabel qal li Alla huwa trascendenti, huwa l-liem mill-ħolqien tagħna. U għawek jgħid li Alla wkoll immanenti. Illi huwa fil-ħolqien u jriġi l-ħolqien fih ngħixu u nitħarku, ma nistgħux nitħarku mingħajr Alla. Ma nistgħux neżistu mingħajr Alla. Bħalma wkoll xi il-poeti tagħkom qalu x'aħna wkoll nislu. Pawlu jiddeskrivi dis-sitwazzjoni bħala żmienijiet tal-injoranza. Alla ndaħal dis-sitwazzjoni fil-bniedem qiegħed iteftef madwaru ma jax sejjer u issa qiegħed jordna lil bnedmin kullu kien biex jintru. U biex iduru lejh. Imma f'liema direzzjoni li tindur biex insib Alla. Pawlu jgħidilhom illi Alla diġà ffissajhu illi fih se jiġġudika d-dinja bil-ġustizzja bil-bniedem li huwa ħatar u ta' dan ta' prova kulħadd bil-qajmu mill-imwiet. Alla urina f'liema direzzjoni jdu mmorru trid tfittex
U ssib l-Alla mu fid-direzzjoni ta' Ġesu Kristu. Mu fid-direzzjoni ta' Ġesu Kristu, Alla diġà poġġa s-siġil tiegħu fuqu, tagħna prova konvinċenti illi hu triq itwasal Alla, hu triq illi din it-tfittxija se tispiċċa b'suċċess il għaliex Alla diġà għajmu minn bejn l-imwiet. Alla għamel att meravigliuż, att uniku. Dak li suppost seħħ fl-eternità, seħħ fi żmien, fil-history, u ċoħe ġrat xi ħaġa illi hija totalment unika. Kristu għam minn bejn l-imwiet u għam bħajja sopranaturali, bħajja eterna, bħajja li ma tispiċċax, ma titħassax. Mhux bħal meta qajja mill-Lazzaru, għex ftit snin oħra u ġamiet. Ġesu qajjem minn bejn l-imwiet biex ikun l-imħallef tagħna id-nebbi. Iva, naraw nies li qegħdin ifittxu lill-Alla. Qegħdin ifittxu lill-Alla. Imma ħan nippruvaw naraw illi mhux kulħadd ifittxu kif suppost. Ħafna nies ifittxuh lill-Alla motivi ulterjuri, u ċe l-intenzjoni għalfejn qegħdin ifittxuh mhix waħda tajba, mhix waħda aċċettabbli. Ġesu ikellem lin-nies li wara li tamaħħom il-ħobs u l-ħut, lara da ma li jfittxuh ukoll, u Ġesu għallilhom Ġwanni 6:26 tassew ngħidilkom qegħdin tfittxuni. Mhux għax rajtu s-sinjali mirakolużi, imma xkiltu mill-ħobs u kontu sodisfatti. Ġesu jikxef l-intenzjoni ta' qalbhom, qed jgħidulhom il-motiv tagħhom mhuwiex wieħed mifruħ. Mhux għax rajtu l-mirakli, mhux għax qegħdin tifhmu il-sinifikat tal-mirakli tiegħi u allura qegħdin jurukom, qegħdin jikkonvinċukom illi jiena l-Messija, illi jiena l-ibn ta' Alla. Imma aktarx qegħdin tfittxuni għax kiltu mill-ħobsiet u kontu sodisfatti. Din l-ewwel ħaġa, ħafna nies ifittxu lill-Alla għaliex għall-gwadan fiżiku tagħhom, għall-gwadan personali tagħhom. Bibja mhux darba jew tnejn illi tikxifhom il-dawl tip ta' nies. Filippin 3:18 jgħid li hawn ħafna u meta jekk taqra fil-kuntest hawn tinduna illi qed jgħid ħafna hekk imsejħa Kristjani, anke fi żmienu stess. Hawn ħafna illi jġibu ruhom bħal nettilkom fuqhom bosta drabi u issa nbikki ngħidilkom ukoll. Qed iġibu ruhom bħala l-dewwa tas-salib ta' Kristu. Nies illi kienu qed jgħidu ma' Kristjani, però bl-imġiba tagħhom kienu qed juru l-dewwa ta' Kristu. Mhux tal-li mhumiex ikkonċiljati mal-Alla, bi-Kristu ma l-dewwa ta' Kristu. Li-tmiemhom huwa ċeffien li żaqhom Alla tagħhom. Ara l-bniedem anke meta għandu l-opportunità, anke meta għandu it-tafit laħma mifrux qudiemu, jaffet xorta waħda. Għaliex? Għax il-motiv, il-ħsieb tal-bniedem huwa imħassar. Huwa mħassar. M'hemm ħadd li jifhem, għalilna diġà Apostol Pawlu. Ma nix għabel m'hemm ħadd illi jifhem. U allura ħafna nies ifittxu lill-Alla għaliex jirraġunaw illi nista' nivvantaġġja ruħi fiżikament, materjalment. Li huma t-tip ta' knejjes li qegħdin jikbru bla llum? Il-word of faith movement. Il-tip ta' knejjes bħal ta' Pastor Gordon Manshell illi joffrulek min kollox saħħa, ġid, suċċess, min kollox. X'ma tfittxux il-Alla f'dak dik l-atmosfera. Ma Ġesu għawek iċan farra. Taħdmux għalli kelli tħassar. Imża għal dak li kelli jibqa l-ħajja eterna li bniedem se jagħtikom għax lilu Alla l-missier is-siġilla. Ġesu qed jgħidilna għodu attenti, meta tfittxu, għodu attenti li tfittxu għal ħaġa ġenwina. Meta darba n-nies ħaduru wieħed paralitiku niżluh mit-toqba fis-saqaf, ovvjament xi fejqu
għax dik kienet il-ħaġa ovvja. Huwa paralitiku huwa marit. U Ġesu beda l-ewwel ħaġa biex minn ġewwa għal barra. L-ewwel naħfidlek imbagħad wejjek. U dik hija dejjem il-metodu tal-Alla. Issa, erbis ukoll illi ifittxu mill-Alla, però t-tfittxija tagħhom hija waħda falluta. Għaliex? Għax hija tfittxija mingħajr fidi. Tfittxija mingħajr fidi. Ġesu ltaqa' matul il-Ministeru tiegħu ltaqa' ma' ħafna nies adattiv. Fi Ġwanni 7, vers 32. Ġesu, hawnhekk naqra hekk. Il-Farisej semgħu il-folla tfesfes dawn wejjex dwaru. U s-sommi saċerdotu u l-Farisej bagħtu xi gwardji u xi soldati biex jarrestawh. Għalhekk Ġesu qal jiena magħhom għal naqra żmien ieħor, imbagħad immur għand minn bagħdi. Għad tfittxuni u intom se ssibuni għax fejn kun jien intom ma tistgħux tiġu. Mela Ġesu iva ammetta għalilhom intom għad tfittxuni bħalma ġejtu bi votin u sibtuni imma wkoll għad tfittxuni fil-futur u xorta m'intom se ssibuni għaliex? Għax il-tfittxija tagħhom kienet waħda ħażina bla fidi. Mingħajr fidi ma nistgħux noġbu lill-Alla. Ma nistgħux noġbu lill-Alla. Aktar tard fl-istess Vanġelu, kapitlu 8, vers 21. Ġesu raġa qalilhom jiena sejjer. U intom għad tfittxuni u se tmutu fid-dnubkom. Se tmutu ġifieri bid-dnub mhux maqfur u allura li se ssibu jistennikom huwa l-kastik tal-infern. Hemm nies li jfittxu lill-Alla mingħajr indiema. Għalihom huwa sempliċement eżerċizzju intellettwali huwa sempliċement avventura tal-moħħ. Ġesu qed jgħidilna hawnhekk illi tfittxija mingħajr indiema, mingħajr ma inti tkun preparat biex iddur Alla tammetti il-falliment morali tiegħek, il-ħmieġ il-korruzzjoni tiegħek. Ma tistax issibu lill-Alla. Alla walla qaddis. U ħadd ma jista' jersaqlek bid-dnub tiegħu fuq. Intom ma tfittxuni u se tmutu fid-dnubkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Għalhekk il-Lut saqsewh jaqgħu se jqtlu nnifsu la darba qed jgħid jien fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Għadha xi raġunament. Tant huma sodisfatti b'infushom, tant jaħsbu li huma tajbin, tant jaħsbu li għandhom ħobżhom maħbus u żejthom fil-kus. Illi meta qalilhom fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Jien se jduha fis-smawiet. La mara qaddisa tal-Alla, intom ma tistgħux tiġu. Jirraġunaw il-kontra. Jaqgħu se jagħmel suwiċidju għax barra minn nfusna li nagħmlu dan id-dub miskerraħ illi noqtlu lil nfusna. Mhux ħaddiem moħħna. U mhux jirrealizzaw illi huma mobbija bid-dub. Fejn sejjer intom ma tistgħux tiġu mbagħad. U s-sokta jgħidilhom intom mill-isfel jien minn fuq, dik il-problema. Intom minn isfel. Intom sempliċi bnedmin. Bnedmin illi tinsabu f'ribellioni sfaċċata u aperta kontra il-ħalliq tagħhom. Intom minn id-dinja, jien minix minn id-dinja, għalhekk qedtilkom illi se tmutu fid-dnubikom għax jekk ma temmnux li jiena hu, emri, jekk ma temmnux li jiena hu, ta' bilħaq għad tmutu fid-dnubikom. ħafna nies ifittxuh il-Alla mingħajr indiema u mingħajr ma jilqgħu il-verità ovvja. Jekk hemm xi ħaġa ovvja Ġesu ta' Nazaret, bl-emerel tiegħu li jaħfar id-dnubiet, bil-mirakli tiegħu, bit-tagħlim tiegħu. Kif xi ħaġa ovvja. Illi Ġesu ta' Nazaret huwa Alla li der fostna bħala bnida bħalna. Ġesu tgħidilhom jekk ma temmnux li jiena hu li jien Alla nnifsu jaħwer tmutu titnubikom. Ġifieri, it-tfittxija tal-Alla se tkun suċċess jekk aħna nimxu fid-direzzjoni ta' Ġesu, nafu bħala triq li twassalna tal-Alla, jien huwa triq il-verità ħadd ma ġed imissieħ il-permess tiegħi. U allura rridu nafu bħalma u tassew. Bħalma u tassew. Ġesu li mhux Alla ma jsalbax. Ġesu li mhux Alla ma jsalbax. Jekk xejn irid isalva lil nifsu.
Però iva hemm nies illi ifittxuh u jsibuh l-Alla. Fl-ewwel kapitlu ta' Ġwann infatti naqraw dwar diversi nies illi darba Ġwann il-Battista, per eżempju, qal araw il-ħaruf tagħna. Żewġ ix-xhieb li samaw jitkellem hekk, huma wara Ġesu. Imbagħad dan Ġesu u l-hom ġejjin warahom qalilhom x'qegħdin tfittxu. Mistoqsija ħajba. X'qiegħed tfittex? Qallu Rabbi li tfisser magħna. Fejn toqgħod? Qallu ejjew wara. L-istadina ta' Ġesu hija ejja, ippruvani. Ara li kien nifsek. Dawna sab xmu Pietru, indri hu xmu Pietru, sab dal-ewwel li hu xmu u qallu sibna l-Messija li tfisser il-Kristu u ħadu għan Ġesu. Sibna l-Messija, prima se sibna l-Messija. Għax indri minn kellu 5 snin il-qoddim għamel ditfeċċija serja, ditfeċċija kontinua biex jisib il-Messija, le, il-taqmija. Alla fil-provvidenza ħarqa tiegħu, tajjeb, irranġa iċ-ċirkostanzi b'tali mod maniera illi indri iltaqa' ma' Ġesu ta' Nazaret u għarfu bħala il-Messija. Aktar tard, Filippu sab Natanjel u qallu sibna lil-kap li dwaru Mosè fil-liġi u l-profeti kitbu Ġesu minn Nazaret bin Ġusepp. Għanna kasi uħarawnek fejjed sibna lil dak illi it-Testament il-qadim kollu jitkellem dwaru Ġesu ta' Nazaret. Ġesu ta' Nazaret. Natanjel qallu tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret, qallu Filippu ejja wara. Taħdar wara, ejja wara. Jekk hemm xi ħadd illi jista' kapaċi huwa kwalifikat li jwaslek għand Alla huwa propjament Ġesu Kristu. Provajtu mort għandu. Iva, ċertu nies bi-grazzja it-tfittxija tagħhom tkun suċċess. It-tfittxija tagħhom tkun suċċess. Tiftakru l-istorja ta' Zakkew. Zakkew li imqanqam il-kuriżità xtaq jara lil Ġesu kien għaddej minn Ġeriko, idea fantastika, nitlaq il-siġra tal-ġummajs, peress qasi, u għammek nkun nista' narah. Għadhom nkomplu lura mmur id-dar, nkompli karriera tiegħi ta' immoralità u ta' serq peress li kien dazzjali. Ġesu waqaf qallu Zakkew illum, inżemmina għax illum jeħtieġ li nidħol f'darek. Zakkew laqgħu id-dar u Ġesu finalment qal tassew illum ġiet is-salvazzjoni l-dar għax dan ukoll huwa bin Abraham. Għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva x'intilef. Għalfejn Zakkew sab il-Alla u bil-ferħ qallu wara jekk jiena sfaq ħarroddu qiegħed tal-biet. U dik l-indiema ġenwina, mlejġet l-indiema, Ġesu jispjegana eżattament. Bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva x'intilef. Għalfejn din it-tfittxija suċċess għax mhux il-bniedem fittex il-Alla. Imma s-Salvatur li fittex lill-bniedem. U hemmhekk tagħmel differenza enormi. Differenza enormi. Bħal dejjem, in-naġa ma tfittix lir-raj tagħha. U qed titell mill-esperjenza. Missieri fi żmienu kien rabbi xi żewġ naġiet, joħroġu tal-ibraċ għawdex. Dejjem jitilqulu x'imkien. Dejjem. Ħadd ma ġew dar għedhom, missieri kien ikollu jmur u jfittex lill-inbier kalaġa. Dejjem. U għarraj jfittex lill-naġa. Għandna l-bniet taħt fuq biex nibgħu xejn preġu li nafusna, xejn krettu li nafusna, xejn prosa li nafusna. Bħal kieku għal-nebru niltaqgħu nofs-triq. Il-naġa u l-raj jfittxu xulxin jiltaqgħu nofs-triq. Mhux hekk il-każ. Il-każ hu bħalma qal Ġesu bil-bniedem ġie jfittex u jsalva x'intilef. Dabba ma kontx mibgħut li għannax mit-tlufa ta' dar Iżrael u ġie jfittixhom. U għal għandi naġa mhux minn din merħla. Lina wkoll jeħtieġ li nsejħilhom u niġborhom biex ikunu merħla waħda taħt raj wieħed. Mela l-inizjattiva li twassal għal tfittxija b'suċċess hija minn naħa Alla. Hija minn fuq huwa Alla li jfittex il-bniedem. Hawnhekk għandna soluzzjoni. Meta Pawlu qal m'hemm ħadd li jfittex il-Alla, ma jfissirx li dik hija t-tmiem tal-istorja.
Mem ħadd jfittex il-Alla, imma Alla jfittex il-bniedem. U allura hemmhekk għandna tama qawwija, għandna konfidenza li Alla li huwa Alla ta' ħnina li ma bħala attwalment qiegħed isejjaħ. U jaf lil min għandu jsejjaħ. Ġesu qal dan ukoll bin Abraham. Mhix koinċidenza, mhix accidentali din li zakkew u mhux ħadd ieħor li zakkew inserta. M'hemmx inserta fuq. Ġesu qal dan huwa bin Abraham. Alla jafu mill-eternità bħala wieħed li għandu jkun imbierek bil-maħfra u bis-salvazzjoni eterna. Allura rridu naffermaw jekk aħna rridu nonoraw l-Alla u nagħtuh il-glorja it-tfittxija hija tiegħu. Meta naraw bniedem illi wasal u sab u issa huwa kuntent u ambierek bit-tarif tagħna. Sabu lill-Alla. Sabu għax Alla poġġih fit-triq. U Alla ġibdu lejh bħalma qal Ġesu. Ħadd ma jiġi għandi. Jekk missieri ma jiġbux. U jiena fahmu fl-aħħar. Ja umiljazzjoni għalina, minn kelli li naħsbu li aħna intelligenti u li aħna kapaċi u li aħna għandna rieda tajba, mhux hemm il-rida. Huwa Alla li jfittex il-bnieda. Imma għandna wkoll tfittxija li seħta tfittxija devota, tfittxija ta' nies illi l-Alla mhux sempliċement ma jikkontentawx bil-ftit. Imma jridu jafuh intimament l-Alla. Għanna l-kas ta' Marija, imma ta' marra tfittex il-Ġesu fil-qabar. Ma taqsewa l-anġlu taqsewa mara, kiex għadha tibki. Għax neħħew il-sidu ġbitom, u ma nafx feqqeduħ. Ma pretendiet il-ħatmur għamnek biex tibki fil-qabar Ġesu kien għadu kif miet jumejn qabel. Ma nafx feqqeduħ. Kif għaletek daret u għat il-Ġesu jgħafem, ma realizzaċ li kien Ġesu. Mara, għalli Ġesu. Għalix għed tibki? L-min għed fittex? Ġi għadda bħal Ġesu għawek, għed jamla ċara, għajem mara li għed fitġu. Diġa għawdiet minn għandu, diġa irċivit il-maħfra minn għandu. U għalek għed fitġu. Għax taf illi l-beatitudni tagħna, l-barka tagħna, il-barka suprema tagħna, jgħalli konna ħbibirja. Dejjem eqreb lejn Ġesu Kristu. Id-dispjaċir talla ċertament huwa dan illi għandu uriet din id-dinja li huma riġenerati mwieda mill-ġdid però jistgħu missettiljaw għal ftit. Kuntent. M'għadhomx b'dak il-ġuħ u l-għaċċa ġustizzja. Din Marja kienet differenti. Ġesu għal li qed fittex, qiegħed is-supponiet li kien il-ġardinar u ġbitu sinju. Jekk ġarritu int, għajni fejn qiegħdu u jien nieħdu lura. Għadda xejn, ma fitux li kien Ġesu. Imma raqs dan il-ġardinar ma qaltlux qed infittex il-Ġesu, imma jekk ħadtu għajdi fejn għammur nieħdu. Qalba kienet tant mimlija Ġesu. Tant mfawra bl-imħabba tiegħu illi s-sapuniet illi dan il-ġardinar kien jaf li qed fittex il-Ġesu. Hija huwa ħsieb sabiħ ħafna. Ġesu għalila Marja. Jidarbu għaltu bl-Aramajk, Rabbu, meta Ġesu jisibek u jisejjaħlek bismek. U għal il-naċ tijaj narafu, jisegwun. Insejħilom bisimom u nħroġom barra. U jina tijom ħajta dejja. Għawnek għanna it-fitċija l-aqwa taħħa. It-fitċija illi la darba Alla zvela li nifsu, Alla urina l-glorja tijaw. Alla manifesta l-lemejja tal-ħagġeb tijaw, semmalna dwar l-inkarnazzjoni ta' Ibnu, il-ħajja perfetta tijaw, il-mewta sostituzzjonari fuq is-salib, li Kristu miet minn floki fuq is-salib. Li Kristu għal xuxtat u għallura jiena il-xuxtajt miegħu. U Kristu qiegħed fuq l-eminija tallu allura jien ukoll m'għadut minn issa bħala ċittadin ta' Snowden. Dawn affarijiet jimluna b'entużjażmu
b'qawwa ġdida, b'enerġija, b'inizjattiva biex aħna nfittxu aktar lil Ġesu. Propjament kif qal Pawl fil-Filippin, kapitlu 3-10, irrid inkun nafu l-Ġesu Kristu. U li kien ilu jxandru, jippritkaħ u jgħalmu għal ħafna snin. Fl-aħħar ta' ħajtu qed jgħid, fl-aħħar sentejn fi idea ta' ħajtu, qed jgħid irrid nara Kristu. Sabu imma jrid igawdi aktar. Din hija il-tfittxija ta' Marija u ta' dawk kollha illi bħalma qal il-profeta Ġeremija, bħalma qal il-mulej permezz tal-profeta Ġeremija, intom tfittxuni u ssibuni jekk tfittxuni b'qalbkom kollha. Qed jgħid lin-nies li diġà huma tiegħu. Qed jgħidulhom tfittxuni u ssibuni. U nkunu propjament f'pożizzjoni mbagħad ingawdu il-milja tal-barka ta' Alla. Jiġifieri is-sigriet wara t-tfittxija, il-quest tagħna għal Alla. X'inhu? In-nies iva jaslu biex isibuh il-Alla, diversi nies minn diversi pajjiżi. Hemm sigriet. Is-sigriet huwa dan. Fir-Rumani 11:5. Hekk ukoll fi żmien preżenti hemm fdal hemm nies li Alla jafhom personalment. Fdal magħżul bi grazzja. Magħżul bi grazzja. Grazzja hija l-favur tagħna. Ma jekk grazzja mhux iżgħid blokri, altrimenti il-grazzja ma tkunx iżgħid grazzja. Jkun huwa ċarissima. Ma nistax nieħu xi tip ta' prosper nnifsi li sibt il-Alla meta qed jgħid illi hija bi grazzja. Alla oġbu li jġbidni lejh. X'iex mela? X'qed ifittex Iżrael dan ma ttobbax imma l-magħżulin ittobbawh u l-bqija kienu xarfa u jgħawek għandha sentenza diffiċli. Aw qed jgħid. X'kien qed ifittex Iżrael? Il-luċ kienu qed ifittxu il-Alla. Infatti kienu jiftakru li huma għuliet. Alla li huma n-nisa ta' Abraham ċirkonċiżi jinsabu f'patt ma' Alla, jafu li Mosè kien mibgħut bħala il-leġislatur fi Alla, ta' kollu kien jafuh u kienu jgħidu aħna il-poplu Alla. Ma kienx hemm minnu. Għaliex? Għaliex kien qed ifittex Iżrael ma ddobbax. X'kien qed ifittex? Illi hu jkun sewwa m'Alla. Kien qed jippretendu li huma sewwa m'Alla. Spiċċaw biex salbu lill-Messija. Spiċċaw biex bħala nazzjon irroftaw lill-Messija. Il-Messija bibgħu speċifikament ilhom. Però Pawli jgħid il-magħżulin tagħna kisbu dak li kienu qed ifittxu. U l-bqija kienu mhux għarfin. Il-bqija tħallew fl-lebusija ta' qalbhom. Hija sentenza Pawlu kitab apposta biex jurina illi jekk jiena irnexxieli nsik il-Alla mhu xejn mertu tiegħi. Xejn affattu. Hija kwistjoni ta' grazzja minn Alla. Nasab għad irridu nirrealizzaw il-kobor, is-sublimità tal-modi tal-amana. Illi Alla mingħajr ma ra xejn differenti minni meta mqabbel ma' Hitler. Ma kontx aħjar jew minnu, kont midna bħalu. Malla oġbu illi juri t-tniena tiegħu miegħi. Ma nafx tistax tkun aktar ċara u espliċita meta Pawl fir-Rumani 10:20 ngħid Iżajja għandu l-ħila jgħid jew aħjar huwa Alla li permezz ta' Iżajja jasal biex jgħid kont missjub minn dawk li ma kinux ifittxuni. Wow. Qed tirrealizzaw xejn. Alla qed jgħid kont missjub minn nies li ma kinux ifittxuni. Dert lil dawk li ma kinux jistaqsu għalija. Għaw xaħt minna jgħid illi u beda dal-moviment u beda din il-korsa ta' ħajtu illi jissa jinsab kristjan. Xaħt minna jissogra jgħida din? Le. Alla għawek qed jgħid jiena kont insjub minn dawk li ma kinux ifittxuni. Biex jagħmilha ċara. Illi jekk aħna ingawdu l-maħfra minn għandu u l-fidwa u għalla ħajta dejjem u nafuh u għarafnieh fi Kristu Ġesu. Għarafnieh fi Grazja.
bil-grazja tiegħu. Meta Ġesu beda jintabaħ, il-poplu kien qed idur kontra tiegħu kull ma jmur. F'Mattew 11 vers 27 Ġesu jirringrazzja lill-missier. Ifaħħar il-missier, jgħidu inti ħbejt ta' ħwejjeġ mill-orrif u mill-għaqlin u b'xiftom l-trar. Iva missier għax hekk kont fidek. Kollox u mod lili mill-missier u l-ebda bniedem ma jara fil-liben li fil-missier. Ebda bniedem ma jara fil-liben minu fih il-nifsu li fil-missier. Lanqas ħadd ma jaf il-missier li fil-liben. Għana tkellimna l fuq it-tfittxija għanna. Ġesu għet jgħidawek il-ħat ma jgħaf il-missier li fl-liben. U dak li liben irrit jarrafu fuq min tiddependi s-salvazzjoni tagħna, fuq il-volontà tajba ta' Kristu illi joġbu jurina l-missier. Ħadd ma jgħaf il-missier li fl-liben u dak il-bniedem li liben irrit jarrafu. Meta Ġesu għallimnek ma jfissirx li aħna nistgħu nkunu għażżanin, ma jimportanix għax jekk Alla irid isir versita. Le, x'hemmilna? Fil-vers ta' wara Ġesu jkompli jgħid ejjew għandi intom il-koll li taħdmu li intom mobbin wisq u jiena sarrakom. Il-fatt li huwa Alla li jfittex ma jfissirx li jiena nkun traskurat, li jiena ma nagħmel xejn. Le. L-istadina jammek minissa stess, ejjew għax Ġesu huwa il-modija, il-infallibilment, żgurament twassal għal-għandalla. Il-mistoqsija tiegħi qegħdin int misjub jew mitlub. Li tkun mitlub hija l-ħaġa l-aktar ta' dwejja aktar minn hekk il-konsegwenzi eterni tal-bniedem mitlub meta imut fit-tlubu ifisser li mhux maħfuf u allura ikollu jirċievi l-piena ġusta għal tiegħu. Naħseb hija kwistjoni li l-kol kemm aħna individwalment quddiem Alla irridu nissettiljawha fiċ-ċar mingħajr ebda dubju. Jien misjub jew jekk inti dort il-Kristu, inti misjub. U dort il-Kristu, għaliex Alla missier bħal mamma fil-kastell tiegħu. Mara fost nisa oħra li semgħu l-Vanġelu, Alla fetħilha qalba biex tisma' ħwejjeġ li kien qed jgħid Pawlos. Din hija s-sitwazzjoni tagħna, hija sitwazzjoni li fija nistgħu spontanjament nfaħru l-Alla. Għalix jekk aħna rċivejna, jekk aħna aħjar minn ħadd ieħor jew rċivejna ħwejjeġ tajba ħadd jew m'għandux. Dak il-ħwejjeġ irċivejnihom għax tagħhom ngħadda bona volontà tiegħu. U hemmhekk ir-ruħ tistrieħ. Hemmhekk il-qalb tagħna tistrieħ għax nafu li Alla baħa responsabbli totalment 100% għas-salvazzjoni tagħna. Aħna sibnieh ta' bil-ħaq għax hu sabna l-ewwel. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Lost, but now I'm found, was blind.